Il-Ministru Owen Bonnici fetaħ libell lid-Deputat Nazzjonalista Jason Azzopardi. Il-Ministru Bonnici rimarka li s-saltna ta' dritt titlob li meta xi ħadd joħloq malafama inġusta dak li jkun ikollu dritt li jnaddaf ismu. Jason Azzopardi joġbu li jżejjen b'ħafna aġġettivi illi fosthom tinkludi l-kelma kriminal. Jina jidher li m'iniex kriminal, jina għandi dritt li innaddaf ismi minn dat tip ta' diskors malafamanti u għalhekk jiena skont ir-regoli ta' rule of law mort il-qorti sabiex issa ikun hemm deċiżjoni tal-qorti tal-maġistrat jekk hemm bżonn anke fl-appell dwar din il-malafama kalunja li Jason Azzopardi għamel fil-konfront tiegħi. Ħadd m'għandu dritt iħammiġ li ismi inġustament wis iżjed Jason Azzopardi li marbut miegħu għandu l-iskandlu tal-art tal-Lavembrow saħaq Dr. Bonnici. Owen Bonnici qal huwa dejjem żamm lura li jiftaħ libelli u kien kostret teressaq l-ewwel libell tiegħu meta l-Partit Nazzjonalista allega li huwa ħabad bil-karozza meta kien xurban. Wara l-Partit Nazzjonalista skuża ruħu u l-Ministru kien aċċetta l-apoloġija u rtira dak il-libell. Il-Ministru Bonnici qal li quddiem dawn il-kummenti inġusti ma setax ma jagħmel xejn u għalhekk fetaħ libell kontra Jason Azzopardi. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.